Id-deputat Nazzjonalista Edwin Vassallo iddikjara li se jkun qed jivvota kontra l-abbozz ta' liġi dwar vjolenza abbazi ta' ġeneru u vjolenza domestika. Huwa qal li se jagħmel dan wara li kkonsulta mal-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian li fi kliemu taħ parir biex jivvota skont dak li tgħidu l-kuxjenza. Jien għadni kemm qed ngħid, iddiskutejt mal-kap tal-partit u tawni l-fakultà biex jiena nivvota favur dak li nemmen fih jien fil-kuxjenza tiegħi. Moralment inħossni li għandi oġġezzjoni għal din il-leġiżlazzjoni u m'għandix nivvota favur tagħha. Din ma kienx l-ewwel darba li Vassallo vota kontra liġijiet li jipproteġu persuni LGBTIQ. Is-sena li għaddiet kien ivvota kontra il-liġi ta' żwieġ bejn persuni tal-istess sess. Fil-Parlament Vassallo qal li l-opinjoni tiegħu dwar il-ġeneru hija bbażata biss fuq definizzjoni li wieħed isib fid-dizzjonarju u hija l-bogħod mir-realtajiet li qed jiffaċċjaw persuni LGBTIQ f'pajjiżna. Jekk jiena nara id-definizzjoni kif rajt diġà tal-ġeneru jew tal-kelma gender, socially constructed roles. Liva, dik, Sur President, jien etikament, moralment ma nistax naqbel magħha. B'reazzjoni għal dan fuq Twitter il-Prim Ministru Joseph Muscat tenna li huwa inaċċettabbli li membru parlamentari ġustifika l-fatt li se jvota kontra abbozz ta' liġi li jipproteġi il-vittmi ta' vjolenza domestika bbażata fuq il-ġeneru. Il-Prim Ministru żied jgħid li jinsab gburi li ħadem jitfit mal-Ministru Helena Dalli biex jidħlu fis-seħħ dawn ir-riformi.